Kważi ironika jekk mhux traġika, konferenza tal-aħbarijiet li saret il-ħamis mill-Partit Nazzjonalista dwar l-imparzjalità dwar ir-rappurtaġġ fuq ix-xandir tal-Istat fl-istess jum ġiet kompletament iċċensurata mill-PBS. Fil-fatt il-bulletin ta' 8 ta' filgħaxija fuq TVM tal-ħamis ma ta' ebda spazju għal dak li qal il-Partit Nazzjonalista lanqas 30 sekonda. Iżda b'kuntrast TVM sabħin li rapport tal-attivitajiet tal-Gvern ta' matul il-jum. Dan wassal biex dak li ħareġ mill-konferenza tal-aħbarijiet imtella mill-oppożizzjoni dwar imparzjalità fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista fuq ix-xandir tal-Istat ġie kompletament injorat. Tul din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Nazzjonalista ipprotesta l-mod kif ġurnata qabel ix-xandir tal-Istat għażel li jiċċensura sejħa tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għar-reżenja jew tkeċċija tal-Ministru Carmelo Abela, xi ħaġa li sallum ukoll baqgħet ma saritx. Huma ħafna dawk li issa qed jistaqsu għaliex il-PBS naqas milli jagħmel dan, għaliex qed ikun hemm aktar intħil fl-aħbarijiet ta' 8 ta' filgħaxija fuq TVM. Il-PBS illum jaqa' taħt l-uffiċċju tal-Prim Ministru u b'mod dirett taħt il-Ministru Carmelo Abela, u allura ħafna qed jistaqsu jekk hemmx xi id moħbija li qed timmanuvra l-aħbarijiet tax-xandir nazzjonali. Din il-ġimgħa il-Partit Nazzjonalista ressaq protest ieħor bit-tama li ssir ġustizzja u l-pubbliku jirċievi l-informazzjoni b'mod imparzjali kif jixraqlu. Tul l-istess konferenza l-Partit Nazzjonalista qal illum qabel għada jrid li l-PBS titmexxa b'mod sew u ġust għal ġid tal-poplu Malti u għawċi kollu.